Sussegwentement sar rikors minn Dr. Simon Busuttil, fej Simon Busuttil elenka xi allegazzjonijiet u talab lill-maġistrat li kien qiegħed jisma' din l-inkjesta biex jisimgħu. Il-maġistrat laqalu dik it-talba u semgħu. Sussegwentement hemm tajjeb illi tkunu tafu illi l-qorti il-maġistrat li kien qiegħed jikkonduċi din l-inkjesta għamel digrit fej talab fost oħrajn lil Keith Kembry jagħti l-opinjoni tiegħu, jagħti r-risposta tiegħu dwar dak li ġie rappurtat fir-rikors ta' Dr. Busuttil. Keith Kembry għamilha din ir-risposta u fir-risposta tiegħu elenka illi l-allegazzjoni li għamel Dr. Busuttil ma kellix taqsam ma l-istħarriġ dwar is-soċjetà Igrant, però qal ukoll illi hu ma kien isib ebda diffikultà, jiġifieri Keith Kembry, li l-maġistrat li kien qiegħed jisma' din l-inkjesta jisma' dan l-ilment ukoll. Wara din ir-risposta li daħħal il-klijent tagħna illum wara l-ofsinhar, il-maġistrat ta' digrit fejn bażikament qal illi huwa ma setax ikompli jisma' l-ilment u l-allegazzjoni li saret minn Dr. Busuttil u qal ukoll li allura din għaliex m'għandix taqsam u qal ukoll illi dan l-ilment semaj għandu jiġi investigat minn maġistrat ieħor. Issa, dan it-tip ta' digriet huwa biex nsejjaħek appellabbli. Tista' tmur quddiem qorti oħra, qorti kriminali, biex inti tikkontesta dan il-punt. Qal ukoll illi wara l-eżitu ta' dak li tajt il-qorti kriminali jekk nażlu li mmorru quddiem il-qorti kriminali, fi żmien jumej titella bil-polza biex dan l-ilment jiġi mismuħ minn maġistrat ieħor. Jien nista' ngħid u Dr. Lija illi wara li tkellimna mal-klijent, il-klijent ma jridx illi jikkontesta dan id-digriet, però jrid illi jibqa' miexi kif iddegreta il-maġistrat Aron Buġejjed.